Taqblu mal-pushback policy dik fej immigranti irregolari jiġu mbuttati l-ura lejn il-Libja? Kemm il-darba l-Libja tkun meqjusa bħala safe country? Inti se dibati l-immigranti l-ura, l-options kolla tiġu konsidrati biex tissanta pushback dan il-pajis li tibat sinjal, għat nibatu sinjal xe għat nikonsidrati l-options kolla li maħdix pushovers. Ġifri għat nikonsidrati dibatu l-ura, għat nikonsidrati l-options kolla fi din l-legal, għat nikonsidrati l-options kolla. Iva l-inklużjoni li naraw li l-xurxin Maltin u barranin fl-imkien li nħarsu l-affarijiet fl-imkien li ma noqdux nġibu il-biża li ngħidu li hemm xi tip ta' biża.